Għaddew 9 ijiem u l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għadu ma ppubblikax l-invoices folots li kienu qed jinħarġu bħala parti mill-iskema Pagi Partit Nazzjonalista. Intant tibqa' l-mistoqsija mhux imwieġba. Il-Partit Nazzjonalista għandu ħaddiema oħra mħallsa minn negozjanti? Dawn il-punti ewlenin f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista indirizzata mill-Ministru Chris Fearn u Segretarju Parlamentari Justin Caruana. Fearn fakkar li Busuttil ilu 4 snin jippriedka dwar il-kredibilità u l-onestà politika biex issa inkixef li hu fals u kien hu li ħoloq skema fejn negozjanti iħallsu il-pagi ta' uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista. U aħna wkoll qegħdin ngħidulu issa għaddew 9 ijiem oħroġ dawn l-invoices, urina dawn l-invoices. Għaliex qed jibża Simon Busuttil joħroġhom l-invoices? Għaliex minn min qed jibża? Qed jibża li jintużaw kontrih bħala evidenza għal xi ħaġa li qed jgħidu stess illi rċieva. Aħna nerġgħu ngħidu għaddew 9 ijiem u Simon Busuttil għadu ma pubblikax l-invoices illi qal illi ħareġ għal flus illi għaddowlu id-DB Group. Caruana fakret kif f'dan il-każ Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista inqabdu f'inkonsistenza wara oħra. F'Xarabank Marta Sportelli qalet li dawn l-invoices kienu se jkunu pubblikati. Qed jgħidu pereżempju li għandkom tippubblikaw dawn l-invoices, intom qed tgħidu li tajtuhom Aħna m'għandna reklami. l-ebda problema biex jippubblikhom DB Group għax aħna il-kontratti kummerċjali li jkun hemm nirrispettawhom. It-tnejn filgħaxija Clyde Puli qal li dawn ma kinux se jkunu pubblikati. Għax il-Partit Nazzjonalista m'għandu xejn jaħbi xejn, investiga. M'għandu xejn le ma tarax. Kien innotat kif dan u każ ta' inkonsistenza ċara li ħalla lil kap tal-Oppożizzjoni iżolat. L-istess kap tal-Oppożizzjoni li ħoloq din is-sistema li ħaslu idejhom minna l-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said u t-teżorier tal-istess partit Elix Perici Kalascione. Filwaqt li Mario De Marco giddeb lil kap tiegħu stess. Id-domanda tqum waħedha. Għaliex qed isir dan u x'qed iżomm lil Simon Busuttil milli jippubblika l-invoices għaliex din mhix xi ħaġa li qed isaqsi l-Partit Laburista, mija xi ħaġa li qegħdin isaqsu n-nies u fġieħ trasparenza u fġieħ il-governanza nadifa il-poplu għandu dritt għal dawn it-tweġibiet. Simon fals, l-unika mod kif jista' joħroġ clean minna hija li jippubblika dawn l-invoices u jiena erġajt tennejt l-sfida tiegħi biex dawn l-invoices jiġu pubblikati. U għaldaqstant tenniet Caruana tinbet il-mistoqsija l-oħra. Wara stqarrija ċara li negozju ħallas il-pagi ta' żewġ membri għoljin fih dan il-Partit Nazzjonalista, hemm persuni oħrajn li qed jitħallsu bl-istess mod illeċitu?